Pajjiżna ngħatat l-aħħar tislima lil Kardinal Prospero Grech li ħalla din id-dinja fl-età ta' 94 sena. F'messaġġ imqanqalu mill-qalb waqt ċerimonja fil-Katedral Metropolitan tal-Imdina, l-Arċisqof Charles J. Scicluna esklama l-valuri li kellu Prospero Grech. Fakkar li minkejja li kien it-tieni Kardinal Malti kien umli u liberu waqt li dejjem lest li jitgħallem. Il-kumment tiegħu jolqtok u jgħaddi ma jumiljakx, imma għax wara hemm volontà kbira li tixtieqlek il-ġid. L-Arċisqof Charles Scicluna fakkar lil Prospero Grech bħala bniedem ta' dixxilpina b'sens kbir ta' irġulija li kien rett u kellu mħabba kbira lejn kull bniedem. Prospero ma twilidx għaref, imma sar għaref. U kellu l-erf tas-sew ta' min jaf li biex tkun għaref trid titgħallem. L-Arċisqof tkellem ukoll dwar id-diversi kwalitajiet li kellu Prospero fosthom bil-fotografija li paxxiet l-għajnejn f'Malta u l-Italja. F'mumenti jibes tal-istorja f'pajjiżna ma beżax jidħol bħala intermedjarju u jfittex triqat ta' rikonċiljazzjoni. Iċ-ċerimonja ġabet fit-tmiema sensiela ta' ċerimonji li bdew il-ġimgħa li għaddiet fil-Vatikan hekk kif il-Kardinal Malti kien jgħix f'Ruma. Il-ġisem tal-Kardinal wasal Malta nhar l-Erbgħa fejn ittieħed mill-ewwel fil-Birgu fejn twieled u tgħammet. Fil-pjazza u ntlaqa mill-Arċipriet, il-Kapitlu u l-Kleru tal-Knisja Kolleġġjata ta' San Lawrenz qabel imxew f'korteo lejn il-Knisja Konventwali ta' San Lawrenz fejn tkantat talb tal-għasar. Katafru ta' Prospero Grech inżammal matul il-lejl fil-Kunvent tal-Agostinjani ta' San Mark fir-Rabat biex l-għada l-katafru tal-Kardinal inżammal qima tal-pubbliku fil-kappella tal-Kunvent Agostinjan. Nofsinhar il-knejjes kollha f'Malta u Għawdex daqqew mota funebri.